Kmini dalgħodu tħabbret il-mewt ta' Renzo Gauci, artist popolari li x-xogħlijiet tiegħu jinsabu f'diversi knejjes u rħula Maltin u Għawċin. L-aħbar tal-mewt tiegħu ħallit diqa kbira l-aktar fost id-dilettanti tal-festi u daw kollha li apprezzaw l-arti sagra u għatilef il-battalja tiegħu mal-kanċer. Gauci li jutar Xinis kellu 59 sena u kellu diversi xogħlijiet fost oħrajn riċentement kien ħadem il-bradella tal-Vara ta' Santa Marija ta' Ħalaxa kif ukoll dik tal-Madonna tal-Lurd fil-Irendi. Renzo Gauci huwa magħruf għall-iskultura fl-injam u wkoll għax-xogħol tiegħu fil-karta pesta. Fil-fatt, l-aktar xogħol riċenti ta' Renzo Gauci hija skultura tal-injam ta' Redentur għal kollezzjoni privata. Renzo Gauci u sinonimu wkoll mal-ġimgħa mqazza, tant li jekk tmur ħala rawr jew ħalluqa żgur li se ssib xi intervent minn dan l-artist. Huwa wkoll sinonimu ma' skulturi oħra b'mod partikolari fiċ-ċokon relatati ma' dan is-suġġett huwa kien ukoll għamel xi xogħol ta' konservazzjoni fuq statwi titolari ta' diversi parroċċi. Ħbieb tiegħu sellmu l-memorja ta' Gauci b'diversi messaġġi sbieħ fuq il-midja soċjali fejn bosta ddeskrivewh bħala raġel umli. Din silta minn intervista li l-programm Il-Festa li xandar fuq Net Television kien għamel ma' Renzo Gauci. Ir-rispett lej ta' qablek jiqpa' dejjem għaliex inti fuq it-tajjeb trid tara t-tajjeb u tibni fuqu. Issa t-tajjeb tarah b'mod illi tapprezza x-xogħol li sar qabel u għaliex għadu validu llum. Għaliex xogħol illi ma jkunx artistikament validu jagħmel ħoss meta jiżżanżan u mbagħad ma jkunx jiflaħ żmien, tifhem? Il-funeral ta' Renzo Gauci mistenni li jsir nhar it-2 ta' Settembru fil-Knisja Arċipretali ta' Ħaddarxien fit-3 ta' wara nofsinhar.